Jumejn wara t-tanniqa fl-imqabba bejn Joseph Muscat u Cyrus Engerer u l-għada li l-Partit Nazzjonalista talab tneħħija ta' Engerer mill-karigi li għandu mal-gvern, il-Prim Ministru Joseph Muscat injora kollox dawn it-talbiet. Minflok waqt l-attività politika tal-Partit Laburista fil-Mostar ħadd filgħodu, Muscat għażel li jitkellem dwar biskuttini li l-Partit Laburista tal l-uffiċjali u kandidati tal-Partit Nazzjonalista s-sibt filgħodu wara konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Aħna naħsbu u nagħtu l-biskuttini lill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista, ma naħsbux fikom, ma nagħtukomx dak li ħaqkom, ma nagħtukomx dak li verament ivvotajtu għalih. Muscat għażel li jitkellem dwar il-biskuttini fid-dawl tal-kritika li qed issir kontrih wara li minflok ikkundanna l-Engerer għan u d-defendiħu ħeġġu jkompli jimmilita fil-Partit Laburista. Il-Cyrus ngħidlu postok hawn jibqa' u għadu għadna miegħu nibqgħu miegħu ħaġa waħda, solidarjetà sħiħa. Dan minkejja li aktar kmieni din il-ġimgħa Engerer instab ħatem il-qorti tal-appell kriminali li xerret ritratti pornografiċi tal-ex partner tiegħu ma' persuni oħrajn biex ipattilu tal-li telqu javvelih ma' sħabu u anke ma' min iħaddmu. Ta' dan Cyrus Engerer ingħata sentenza sospiża ta' sentejn ħabs. Fil-Mosta Muscat fl-ebda ħin ma' għamel referenza għat-talba biex Engerer issa li instab ħatem il-qorti tal-appell kriminali jitneħħam il-karigi li l-gvern ta' Muscat taħ fl-aħħar 14 xahar, jiġifieri żewġ konsulenzi, waħda mal-Ministru Helena Dalli u l-oħra mal-Ministru Manuel Malija kif ukoll chairman tal-Kunsill Konsultattiv tal-LGBT. Sa nhar il-ġimgħa Engerer kien ukoll wieħed mill-iktar kandidati imbuttati tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ammettew kemm Muscat kif ukoll Engerer wara li ngħatat is-sentenza mill-qorti. Muscat xorta waħda ma biex pressjoni fuq Engerer biex jirtira l-kandidatura tiegħu. Waqt li kienet jindirizza lill-attivisti laburisti, Muscat li fl-aħħar jiem għamel appelli kontinwi biex is-soldati tal-Azzar joħorġu jivvutaw fl-24 ta' Mejju li ġej u reġa' sostna l-gvern tiegħu ma kiser l-ebda wegħda. Ma ksirniex wegħda waħda illi hija waħda. Qed inżommu kelmitna mal-poplu Malti u Awċi. U għalhekk jien niġi buċċi minn quddiem. Ironikament, fl-istess ġimgħa li l-Eurostat ħabbret li Malta niżlet żewġ postijiet f'dak li għandu x'jaqsam mar-rata tal-qatt żieda sinifikanti fil-qatt ta' pajjiżna, Muscat qal il-gvern tiegħu qed joħloq il-postijiet tax-xogħol.